L-industrija marittima edha ġilet battalja għas sopravivenza tagħha biex tkompli tiggarantixxi lejxin taħda ta' 11.500 persuna li jaħdmu fl-industrija. Dan itqal fi stqarrija maħruġa mill-Malta Maritime Forum li jirrappreżenta Bordnara, ħaddiema ta' trasbord, pilotaġġ, irmonk u tiswijiet ta' vapuri u servizzi fil-portijiet. Kollha ħaddiema li tawċamata kbira lill-Gvern għaliex baqa' u ddim din il-kriżi. Il-forum zvela kif il-laqqa mal-Prem-Ministru fil-7 ta' april u ma spiegaw li min ħadde mandu iġor 60% tal-PIS, il-gvern 30% u l-impiegati 10% b'garanzija li l-impieg taħħom jitkompla minkejja kejja e situazzjoni diffiċli. Il-forum dispjaċir għal li għadu ma sema xejn il-gvern u wis as-inata as konferma. Dan meta diġa għaddew t-leġġimat mill laqa, turija ta' insensittività min għata l-gvern, komplajajt il-forum. Tul dik il-laqa, il-forum marittimu wera bitċar l-gvern kif l-industrija marittima maltija ila ġor il-pis kollu weħda minn jannar, meta l-porti ċinizi inalqu u l-bastimenti kello meħasru vjaġġi sħax minn ħabbanu għasta merkanzija. U għafat maruf li bejn jannar u april tasru aktar minn 400 vjaġġ merkantili madwar id-dinja b'Malta tiħu parti mid-daqqa ta' din is-sitwazzjoni diżastruża. L-isqarija tajt li deċiżjoni tal-gvern li njora l-industrija marittima se kollha impat għawi u fit-tul. Il-forum insista li persuni impiegati fl-industrija marittima jistħo il-om għajnuna minn fondi pubbliċi li huma stess ikkontribuxxew għal-jom. Mhux ġust li impiegati fis-settur marittimu qed jiġu diskriminati. It-temtajt l-istqarrija tal-forum marittimu.